Il-Bord tal-Awtorità għall-Ippjanar u Riżorsi l-ERA approvat l-assessjar dwar l-impatt ambjentali dwar il-proġett dwar it-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija. Dan tħabbar fi stqarrija mill-ERA fejn intqal li dan ġie approvat waqt laqgħa pubblika il-ġimgħa filgħodu. F'din il-laqgħa l-ERA approvat ir-rapport li ddetermina l-impatt ambjentali ta' dan il-proġett li tressa quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar. F'Ġunju li għadda One News kien irrapporta li dan ir-rapport kien indika li dan it-tieni interconnector mal-Italja huwa neċessarju. Dan ir-rapport kien sostna li dan il-proġett se jwassal għal tnaqqis fl-emissjonijiet waqt li jistabilizza il-grid tal-elettriku biex inkunu jistgħu jsiru proġetti ta' enerġija rinnovabbli fuq il-baħar. Dan ir-rapport jgħid ukoll li se jkompli isaħħaħ il-provista tal-enerġija f'pajjiżna. F'din l-istqarrija l-ERA qalet li dan jinkludi it-trinek u x-xogħlijiet ta' installazzjoni fost oħrajn bejn il-Matab fil-limiti tan-Naxxar ma' Ragusa fi Sqallija. Dan il-proġett mistennijiet lesta sal-2026. Fl-istqarrija intqal il-Bord tal-ERA innota li dan il-proġett huwa ta' importanza nazzjonali u m'għandu iħalli l-ebda impatt sinifikanti fuq l-ambjent jekk ix-xogħlijiet isiru skont il-pjanijiet u l-kundizzjonijiet li ġew is-sottomessi. Sadanettant il-Bord tal-ERA waqt din il-laqgħa approva wkoll l-assessjar finali tal-faċilitajiet tal-Water Polo f'San Ġiljan. Dan se jinkludi il-kostruzzjoni ta' pixxina għall-hawn fost oħrajn.